Il-messaġġ tal-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista kellu jkun imniedi fid-9:30 ta' filgħodu f'konferenza tal-aħbarijiet. Iżda fl-ewwel jum tal-kampanja elettorali il-Partit Nazzjonalista ma damx ma kellu jbiddel il-pjani tiegħu. Kien ftit wara li l-Prim Ministru Joseph Muscat permezz ta' Twitter nieda slogan Malta Enerġija Pożittiva li nbiddlu l-pjanijiet. Dan kien fis-7:30 ta' filgħodu l-midja soċjali imtliet b'messaġġi dwar dan. Simon Busuttil kien kostret jirreaġixxi iżda s-Segretarju Ġenerali Chris Said ma kienx konxu ta' dan u fl-istess ħin fuq TVAM għal it-tema toħroġ fil-konferenza tal-aħbarijiet. ħajkun allura l-messaġġ ewlien tal-Partit Nazzjonalista għal din il-kampanja elettorali ma nafx tistax tantiċipa xi ħaġa mill-press conference li se tkunu qegħdin tagħtu aktar tard illum. Iva Norma, dalodu l-ewwel ħaġa fid-9:30 għandna press conference fejn hemmhekk toħroġ it-tema prinċipali. Però fl-istess mument Simon Busuttil kienet jikteb messaġġ fuq Twitter dan hekk kif l-istrateġisti tal-Partit Nazzjonalista reġgħu kienu tard.